Stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika il-ġimgħa filgħodu tagħti stampa tal-istat tal-finanzi tal-pajjiż f'Awwissu li għadda. Fl-ewwel 8 xhur tas-sena d-dejn ta' pajjiżna żdied b'170 miljun euro. Ir-riżultat ta' hekk f'Awwissu li għadda d-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4 biljuni u 400 miljun euro. Fuq dan id-dejn fl-ewwel 8 xhur tas-sena tħallsu kważi 140 miljun euro f'interessi. F'sena waħda biss l-interessi fuq id-dejn żdiedu b'4 miljun euro fuq kemm tħallsu fl-istess perjodu matul is-sena li għaddiet. Min-naħa l-oħra iżda mbagħad bejn Jannar u Awwissu l-Gvern naqqas l-ispiża fl-oqsma soċjali, fuq l-infrastruttura, fuq l-investiment produttiv maħsub biex joħloq l-impjiegi u anke fuq il-benefiċċji soċjali. Fil-fatt din is-sena sa issa l-ispiża fuq l-interessi fuq id-dejn kienet 1.5 ikbar mill-ispiża fuq l-edukazzjoni u 4 darbiet iktar qawwija mill-ispiża fuq il-qasam soċjali. L-istqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi wkoll li l-Gvern żied id-dħul mill-VAT b'45 miljun euro, waqt li iżda naqqas id-dħul mill-income tax b'20 miljun euro. Fl-ewwel 8 xhur tas-sena id-dħul tal-Gvern kien jammonta għal 170 miljun euro inqas mill-ispiża.